Fil-pjazza li tilqa' fiha l-monument ta' Manuel Dimek, wieħed mill-ewwel protagonisti fil-ġlieda drittijiet tal-ħaddiem Malti, għada l-ewwel ta' Mejju se jingħaqdu eluf ta' ħaddiema biex jiċċelebraw dak miksub fl-aħħar 3 snin. Drittijiet ġodda u aktar opportunitajiet f'Malta li qed tinbidel taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat. Għal dan il-għan tul il-jum ta' Sibt kienu diġà bdew il-preparamenti. Bat ta' volontira tal-Partit Laburista imidduhom max-xogħol sa minn kmieni filgħodu. William Lewis, segretarju organizzattiv tal-Partit Laburista, sostna li l-appellu biex l-eluf jinġabru u għalhekk qed isiru tħejjiet meħtieġa biex dawn isibu arranġamenti li jilqawhom bl-aħjar mod. L-istage ħajkun mitfuħ kemm jista' jkun lura fil-kantuniera tal-pjazza biex il-pjazza nagħmlu użaw minna kompleta u anka jekk forsi jkollna bżonn li n-nies jinfirxu iktar l-isfel anka qed nieħdu ħsieb illi anka nagħmlu użu mill-ispazji kollha li hawn madwar il-pjazza. Jidher li l-appelli biex il-folla tat-tendi se jintlaqgħu tant li l-Awċin għandhom vapur organizzat apposta. U bil-Kottonera se jkun hemm ukoll is-servizz bil-baħar. Oħrajn organizzaw it-trasport u għalhekk l-attività mistennija tiġbed persuni minn kull ġenerazzjoni. Ġenerazzjonijiet li se jtennu l-istess sajta tal-1926 meta tellat l-ewwel attività ta' jum il-ħaddiem fl-Isla, lajta favur id-dinjità. Iżda fuq kollox il-ħtieġa ta' viżjoni għal ġejjieni. U importanti iktar għax għada l-Prim Ministru ħajkun qed jgħid il-pjanijiet li fadal għal das-sentej li ġejjin. Għalhekk jiġifieri din il-ċelebrazzjoni ta' għada ħajkollha importanza doppja, ġifieri hemm ħafna iktar raġunijiet għal xiex għada jingħaqdu magħna f'jum il-ħaddiem fi Pjazza Kastilja. Fi Pjazza Kastilja mistenni jiddomina l-abjad u l-aħmar quddiem il-bini fejn ta' kuljum jittieħdu l-ikbar deċiżjonijiet tal-pajjiżna. Abjad u aħmar li fakkar kemm pajjiżna miexi l-qoddim. Nhar l-ewwel ta' Mejju tingħaqdu miegħi ħalli niddimostraw favur it-tmexxija illi miexja l-qoddim dan il-pajjiż, favur il-pajjiż, favur Malta, favur il-viżjoni tagħna, favur illi Malta tkompli tinbidel, favur Malta b'saħħitha.